tqarraqx bina. Bdejna dan iż-żmien tal-Avvent u l-Papa Franġisku qed iħeġġiġna biex iż-żmien tal-Avvent li llum qed nibdew mill-ġdid jagħtina x-xefaq tat-tama. Tama li ma tiksrilniex ix-xewqat tagħna għax hija mibnija fuq il-kelma tal-Alla. Allura jien f'dawn il-jiem ta' stennija x'qed nistenna? Forsi qed nittama li għaddi dan iż-żmien u jasal jum il-milied biex naqla dak li nixtieq. Nittama li nara l-tfal din is-sena li forsi ili ma narhom. Nittama li nkun nisa neffordja nixtri rigal aħjar. Jew jekk kien student jew studenta l-iskola, nittama li ma jkollix xogħol għad-dar fil-vaganzi. Nittama li ħadd ma jispiċċa waħdu f'dan il-milied. Nittama li fil-milied id-dar ikun hemm arja ta' ferħ u għena. Nittama li ma jkunx hemm aċċidenti lejlet il-milied, jew nittama li l-ġenituri ma jitlewmux imqara wliedhom stess. Dan kollu tajjeb, imma dan iż-żmien għandu jfakkarna li t-tama tagħna għandha tmur lil hinn minn hekk. Irridu nittamaw kif aħna rridu nersqu aktar lejn Ġesu li ġie fid-dinja għalina. Irrid ikolli t-tama li ngħin lil dawk ta' madwari jiskopru minnu Ġesu verament. Irrid nittama wkoll li nipprepara l-qalbi biex tassew Alla jgħix fija. Ejjew ma naqtawx qalbna għax kif għedna, it-tama ma tqarraqx bina. Allura ejja nkunu ċerti mill-imħabba ta' Alla lina li jiġri x'jiġri f'ħajjitna nibdew nafdawh u nħalluh jimla lil qalbna. Ejja nħallu t-tama tfakkarna f'dak kollu li Alla għamel magħna fil-passat u minkejja dak li għaddejjin minnu nafdaw fil-pjanijiet li hu għandu għalina issa u fil-futur. It-tama tagħna tikber biss jekk tiltaqa' mad-dawl li jfarrak id-dlam. It-tama tgħinni nifhem ukoll li meta nagħmel għażliet ħżiena għandi bżonn nindem u tagħtini l-kuraġġ biex nersaq lejn is-sagrament tal-qrara l-maħfra. It-tama tgħinna wkoll fiċ-ċirkustanzi tal-mart jew problemi li jkunu għaddejjin minnhom. Ma nibżgħux nieħdu l-għajnuna f'dawn il-każijiet u naffrontaw dak kollu li nkunu għaddejjin minnu. Anke jekk tħossukom waħedkom, ittamaw, taqtawx qalbkom. Għaliex? Għax hu magħna, għax Alla hu id-dawl u t-tama tagħna. Ħbieb, Alla żamm kelmtu u biex jifdina bgħat lill-Ibnu Ġesu li sar bniedem bħalna u għalina. Ejja nħarsu lejn it-tama li tagħtina t-tarbija ta' Betlem li toffrilna biljett b'destinazzjoni għall-ġenna biex ngħixu ta' vera nsara. Veru, il-ħajja spiss tkun qisha deżert u allura xi kultant tkun diffiċli. Ma jekk nintelqu f'idejn Alla tista' ssir sabiħa. Jekk nibqgħu nemmnu li t-tarbija Ġesu hija t-tama tiegħek, tiegħi u ta' kulħadd. Il-mixja tat-tama twassalna biex insibu lil Alla, Alla li sar tarbija lina. U dan iġenna nitbissmu, nagħtu kollox bil-qalb. It-tama ma tqarraqx bina. Ejja nkunu dawl ta' tama l-oħrajn. Għax bħalma jgħid Henry Newman, dawk li jitkellmu fuq ix-xemx filwaqt li jimxu taħt sħab iswed huma messaġġiera ta' tama, għad-disin ta' veru llum. Mela jew inkebstu fina t-tama u nħalluha tmiss ukoll lil dawk ta' madwarna, ħalli huma wkoll jarfu li dan Alla mwieled tarbija huwa mezz ta' tama għal ġejjieni aħjar. Il-paċi magħkom.